Lorenza Spiteri, mara illi għalkemm qalqet 100 sena xorta tħares lejn il-ħajja b'ottimizmu u altruizmu. Twildet l-Isla nhar it-2 ta' Mejju 1913. Laħqet żewġ gwerer dinjija u dejjem ħadmet fil-kwiet ta' dara sabiex trabbi lill-ulieda bl-aħjar mod possibbli. Biex tiċċelebra elu il-100 sena tagħha Lorenza kienet imdawra bl-erba' ulieda kif ukoll qatta nepotijiet u pro-nepotijiet li ferħu magħha f'din l-okkażjoni speċjali. Lorenza qaltilna li m'hemm l-ebda sigriet sabiex wieħed jgħix ħajja twila. Issuġġeriet biss ikliet tajbin. Jieklu, jixorbu, naħseb. Għal din l-okkażjoni żaret lil Lorenza mart il-mexxej Laburista Michel Muscat li awguratilha personalment u ringrazzjalta għal kontribut siewi illi tat lil dawk ta' madwara. Żar lil Lorenza wkoll is-sindku ta' Raħal Ġdid il-Perit Rodrik Spiteri li ppreżentala ikona tal-fidda f'isem il-Komunità Pawlista.